Sal-aħħar tal-2015 in-numru ta' persuni jaħdmu full-time tela għal kważi 173,500 persuna. Dan ifisser li mill-bidu tal-amministrazzjoni kien hemm żieda ta' 18,100 impjieg full-time. Tikkonferma dan statistika tal-NSO u b'hekk dan ifisser li fl-ewwel 34 xahar ta' Gvern Laburista żdiedu 17 impjieg full-time kuljum. Tliet darbiet ir-rata ta' ħolqien ta' xogħol osservata taħt amministrazzjoni preċedenti. Analiżi turi li kienu s-servizzi privati li wrew l-ikbar tkabbir. Iż-żieda ta' 18,100 impjieg f'34 xahar tikkuntrasta sew ma' dak li seħħ taħt amministrazzjoni preċedenti, fejn f'5 snin it-tkabbir kien ta' 11,250 impjieg full-time. B'hekk f'inqas minn 3 snin taħt amministrazzjoni Laburista l-impjiegi żdiedu darba u nofs iż-żieda f'5 snin sħaħ. Ta' min jinnota li mill-bidu ta' din l-amministrazzjoni 8 minn kull 10 impjiegi ġodda inħolqu fis-settur privat, total li jlaħħaq il-15,127 impjieg. Xi ħaġa li tmur għal kollox kontra l-istqarrijiet tal-Oppożizzjoni li jgħidu li t-titjib fil-qasam tal-impjiegi ġej mis-settur pubbliku. Fost l-iktar li gawdew mit-tkabbir hemm l-Awċin bżieda ta' 1000 impjieg full-time, tkabbir li fi ftit aktar minn nofs leġislatura huwa diġà d-doppju ta' żieda fl-impjiegi matul 5 snin tal-amministrazzjoni preċedenti. Fi-stqarrija l-Gvern innota li dawn ir-riżultati jikkonfermaw l-importanza tal-ħidma tal-Gvern fil-qasam tax-xogħol u kien imtenni u nnotat li l-politika tal-Gvern qed twassal għal tkabbir ekonomiku li jissarraf f'bidla pożittiva fil-ħajja ta' eluf ta' persuni f'pajjiżna.